Beda jaħdem waħdu bħala mastru daxxa 30 sena ilu minn garax taħt l-art. Determinazzjoni kienet Farrugia l ma ħaddem 15 impjegat. Għalli minkejja l-kompetizzjoni qawwija f'dan is-settur, anki minn kumpaniji li mhumiex Maltin. Id-domanda għal xogħlijiet awtentiċi ta' kwalità, partikolarment għal xogħol ta' njam tradizzjonali Malti, bħal galeriji tipiċi Maltin, żdiedet fis-snin riċenti. Għajna tilin dejjem nabgradjaw għax ikollok l-ambizzjoni li tittasal. Dilna ġiex premises oħra qabel din il-fabrika u morna għal skala ikbar, fis-sens li għamorru qegħdin navvanzaw fuq l-automated. L-automated biex aħna nkunu iktar produttivi u aktar tagħmel il-ħajja tal-ħaddiema faċli. Fl-inaugurazzjoni ta' fabbrika automatizzata tal-injam ta' Farrugia Woodworks fiż-żona industrijali ta' Bulebel, il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri qal li miżuri mħabbra fil-budget fosthom loti ta' kreditu ta' 60% għal dawk il-kumpaniji li jinvestu fl-awtomizzazzjoni u digitalizzazzjoni qed jgħinu l diversi kumpaniji u intrapriżi Maltin biex ikunu jistgħu jespandu u jiżviluppaw in-negozji tagħhom mod sostenibbli. Il-kap eżekuttiv tal-Indus Malta, Jean-Pierre Attard, qal li dawn il-miżuri huma effettivi biex jikkumbattu limitazzjonijiet bħal spazju fiżiku. Meta persuna illi jkun beda mix-xejn jinvesti f'daqshekk makkinarju ta' teknoloġija, innovazzjoni u anke automation, dak għalina jfisser ukoll li bħala spazju ikun wieħed illi għandu bżonn inqas meta nafu l-problema kbira li għandu l-pajjiż fejn jidħlu żoni industrijali u allura b'iktar produttività u iktar automation. Il-kap eżekuttiv tal-Mod Enterprise, George Gregory, qal li biżjed investimentali fl-awtomatizzazzjoni u digitalizzazzjoni, is-sidien ta' intrapriżi u kumpaniji Maltin jistgħu jmexxu negozji tagħhom mod sostenibbli. Skemi u prodotti li noffru aħna min-naħa tagħna biex intrapriżi bħal Farrugia Woodworks jinvestu fid-digitalizzazzjoni u l-automatizzazzjoni fejn hawnhekk inżidu l-produttività kif ukoll il-valur miżjud. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot parti qal li diversi skemi għall-intrapriżi Maltin li kienu implementati b'kofinanzjament minn fondi Ewropej qed ikunu ta' għajnuna reali għal dawn il-kumpaniji biex ikunu jistgħu jimmodernizzaw it-tagħmir u jħarġu l-ħaddiema tagħhom.